pat matim tan ħamlu Spartans. Però qed nogħol suppolinara li tim tan ħamlu xorta tiqpaw jippruvaw saraħa l-nota jonoraw il-logħba u jippruvaw jaslu għal aktar konklużjonijiet. Harrison, intelligenti hemm kif flap il-pallun lejn Wendell Ondong, chasing aktard. Jibqaw dawru l-ballun, ħamrun, jilabu b'ħafna konfidenza, ballun u bat t-tali. Diforsi jistaw jiddu xi punti minna. Wara din il-logħba tistgħu titħlu fuq il-paġni Facebook u Instagram ta' 360 Sports Malta Premier u il-ballun aspett pożittiv li tara difensur jipprova jivertikalizza u jilab logħba aktar progressiva. Talisson għattart, Talisson, ballun lejn Ederson, Talisson! Murajna mek biex waslu f'konklużjoni biċina għadha biċina ta' għoddim il-bowler, mwemmek sejf ta' jis. Nofs il-ġiva. Talisson. Ballun lejn Ondong, il-ġiri ta' Ondong, ħares madwaru, jara fejn jistajla bil-ballun, jela bil-ballun. L-ikbar najt, għabda jkollok player ta' mwemmek daqsek mwemmek. Wanda. Moviment minn ħadd ta' Talisson ballun lura, iċ-ċansa l